22 immigrant inżammu arrestati wara li tressqu l-Qorti b'rabta mar-rewwixta li saret it-Tnejn filgħaxija fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Safi. Quddiem il-Maġistrat Victor Axiaq il-persuni ġejjin fost l-oħrajn mill-Alġerija, miċ-Chad, mis-Sudan, mill-Ghana, mill-Guinea u mill-Libja ġew Mixlija li insultaw u weġġgħu ħafif lil 5 uffiċjali ta' detenzjoni li ġabu ruhom b'mod vjolenti u li rreżistew l-arrest. Huma ġew akkużati wkoll li kienu kompliċi biex isir reat kriminali, għamlu ħsara b'mod volontarju, li kisru l-paċi pubblika, ma bdewx il-liġi, għeddew uffiċjali pubbliċi u li wadbu l-ġebel f'proprjetajiet privati. Nhar it-Tnejn li għadda ġew arrestati 24 immigrant, iżda tressqu l-Qorti 22 immigrant li kienu marbuta 2 huma u deħlin il-qorti. L-immigranti wieġbu mhux ħatja iżda ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. L-Ispettur l-investigatur ewlieni fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia der fuq il-pedana tax-xhieda fil-qorti fejn stqarr li l-interċettar tat-telefonati li sar mis-servizzi tas-sigurtà fuq dawk mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia kienu użat bħala evidenza biex tgħin lill-pulizija tanalizza l-kumplament tal-evidenza. Arnott saħaq li l-interċettar tat-telefonati ma kinux l-uniku investigazzjoni wara li kompla jinstema' l-każ kostituzzjonali li fetaħ George De Giorgio, magħruf bħala ċ-Ċiniż, biex jikkontesta l-validità tat-telefonati interċettati. Sajda Aġu Sajdi ta' 42 sena minn San Pawl il-Baħar ngħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata li darbet ħafif uffiċjal tal-pulizija. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Victor Axiaq semat kif il-mara kienet fis-sakra. Fil-qorti intqal li l-mara kienet qiegħda ġor sikkina li l-mara allegatament kienet qed tuża biex tiekol tuffieha. L-ispettur qal ukoll li l-mara tant kienet xurbana li ma tiftakarx l-inċidenti seħħ li fih weġġati wkoll. 4 irġiel li għandhom bejn 30 u 67 sena, 3 minnhom Maltin u wieħed Tuneżin, ġew arrestati waqt rejt fil-Fgura wara li allegatament kienu qed jitraffikaw id-droga. Ir-rejt seħħ f'residenza fi triq kospikwa fil-Fgura u minn tfittxija li saret fuq il-post mill-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga instabu xi qratas bit-traċċi ta' droga eroina u kokaina u parti minn blokka raża tal-kannabis. Mhux esklus li dawn il-persuni jitresqu l-qorti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.